Il-ħadd filgħodu tħabbret il-mewt tal-eks Ministru Nazzjonalista l-Perit Michael Falzon fl-età ta' 79 sena. Huwa kien membru parlamentari għal 4 leġislaturi konseguttivi bejn l-1976 u l-1996. Kien elett għall-ewwel darba fil-Parlament fl-1976 f'elezzjoni każwali fuq l-10 distrett. Huwa kien Ministru għall-Iżvilupp tal-Infrastruttura bejn l-1987 u l-1992, Ministru għall-Ambjent bejn l-1992 u l-1994 u fl-aħħar sentejn tal-leġislatura kien serva bħala Ministru tal-Edukazzjoni. Fil-bidu tad-disajnijiet kien strumentali sabiex twaqqfet l-Awtorità tal-Ippjanar. Wara l-politika bejn l-1998 u l-2008 huwa kien iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Fl-2004 huwa kontesta wkoll elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista. Huwa kien involut ukoll fit-twaqqif tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, l-MDA, u kien l-ewwel President tagħha. Bosta selmu l-memorja tal-Perit Falzon fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, fejn fi stqarrija hija nnutat li sal-lum stess Falzon kien għadu għaddej bil-ħidma tiegħu bħala opinjonista b'opinjonijiet li kienu mfittxija. F'kitba fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela sellem ukoll il-memorja tal-Perit Falzon. Dr. Abela qal li ma' Michael ħadem fuq livell professjonali snin ilu fejn flimkien waqfu waħda mill-akbar assoċjazzjonijiet f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li hu u Michael Falzon iltaqgħu l-aħħar ftit tal-ġimgħat ilu fejn kellhom diskursata interessanti dwar il-futur tal-pajjiż u kif jista' jitjieb. Kompla jgħid li l-Perit Falzon kien eks Ministru li ta' servizz lill-pajjiż. Intqal kif ħsibietu dejjem kien jippreżenthom b'tali mod li joħroġ il-ġid. Permezz ta' stqarrija l-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja tal-Perit Michael Falzon fejn intqal li hu baqa' jagħti kontribut fost l-oħrajn b'kitbiet regolari u interventi fil-mezzi tax-xandir. Taw il-kondoljanzi wkoll l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u l-Partit Nazzjonalista. L-eks Ministru Nazzjonalista li wkoll kien opinjonista u jitkellem dwar diversi temi kurrenti fuq livell nazzjonali u anke internazzjonali kiteb l-aħħar artiklu ta' opinjoni tiegħu li der fil-ħarġa tal-lum tal-Malta Today.